Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġakbu, Ġwanni u li Zebedew resqu lejn Ġesu u qalulu: Mallem, dak li se jtolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom? Huma weġbuh: ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom: ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċ li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li biha se nitgħammet jien? Għandna, qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu: il-kalċi li se nixrob jien tixorbu iva u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li biha se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi, din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hi għal dawk li għalihom kienet imħejjija. Il-għaxra l-oħra meta semgħu dan saħħnu għal Ġakbu u għal Ġwanni. Ġesu sejjaħ lejh l-12 u qalilhom: tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fid-dwal kotra. Il-kelma tal-mulej. Id-disċipli ta' Ġesu kienu bnedmin bħalna, ħafna drabi ninsew għax kollha għalina huma qaddisin li f'wieħed li spiċċa naqra ħażin u ngħidulu San Bert u Sant'Andrija u San Pietru, imma l-qdusija tagħhom kienet mixja. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem propju f'mument fejn tnejn minnhom jixtiequ li jkollhom post importanti fis-salkna ta' Ġesu. Ġakbu u Ġwanni u li Zebedew jinsistu miegħu: dak li nitolbuk irriduk tagħmilulna. Għamlilna dal-pjaċir. Imma għaliex kellhom din ix-xewqa li jkunu wieħed fuq il-lemin u ieħor fuq ix-xelluk ta' Ġesu fil-glorja tiegħu? Iridu nifhmu li dan l-inċident San Mark ipoġġih propju wara, f'żewġ kapitli wara, jirrakkonta l-esperjenza sabiħa ta' Ġesu li jitbiddel fil-glorja tiegħu fuq it-Tabor. Fuq il-lemin u x-xelluk ikollu lil Mosè u l-Elija. U bħala xhieda tal-glorja tiegħu hemm 3 mit-12: Pietru, Ġakbu u Ġwanni. Allora nistgħu nifhmu għaliex il dawn iż-żewġ taħwa u li Zebedew li kienu xhieda tal-glorja ta' Ġesu ġiethom din ix-xenqa li prattikament jieħdu post Mosè u Elija u jkunu ma' Ġesu fil-glorja tiegħu. Ġesu ma jirrispondix għad-domanda tagħhom imma jagħmlilhom sfida: intom lesti tgħaddu mid-tbatija li se ngħaddi minnha jien? U juża żewġ tiġbijat: il-kalċi li se jixrobu u l-magħmudija li biha se jitgħammetu. Għal Ġesu il-kalċi u l-magħmudija huma dejjem riferiment għal passjoni ħarxa li minnu kellu jgħaddu. Fil-fatt, fil-Vanġelu ta' San Mark 3 darbiet jispjegalhom minn xiex kellu jgħaddi. Imma dit-darba jgħidilhom mintom lesti tgħaddu mill-istess proċess għax il-glorja mhix irħisa. Il-glorja mhijiex tfaqqa subajk u tasal fil-glorja. Huma jgħidulu iva għandna din il-ħila,
Naħseb hemmhekk ma kinux jafu x'inhu ma jgħidu. Imma Ġesu lanqas hemmhekk ma jlumhom il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh u titamdu wkoll bil-magħmudija li biha se nitgħammed jien. Imma issa hija min se jkun fuq il-lemin u x-xellug dik mhux affarijiet tagħkom għal min hu magħżul. Aħna ħafna drabi rridu nindaħlu wisq il-Alla. Immem xi ħaġa li jgħidha lil kulħadd wara kollox il-10 l-oħra, inkluż Ġuda l-Iskarjota, kollha eru f'xi ftit sewwa. Daw jiġifieri qalilhom li se jkollhom post. Aħna le, u da sewwa joħdulna postna. Min jaf kemm nagħmlu hekk aħna fil-Knisja. Kultant anke meta nara xi piki żgħar hekk bejn il-parroċċi, ngħid nara kemm aħna boloħ. Ma din hija xi ħaġa antika, forsi qiegħda fin-natura tagħna l-bnedmin. U Ġesu jgħidilhom ħanajdilkom l-aħwa fil-komunità tiegħi għax wara kollox id-dixxipli huma aħna, il-komunità ta' Ġesu, il-familja ta' Ġesu. Ma rridux noqogħdu nħarsu lejn l-imperatur, Ġesu ma jsemmix l-imperatur bismu, jgħid il-kapijiet tal-pagani. Għallut il-pagani kienu Rumani li kienu qed jaħkmu il-Palestina dak iż-żmien. Allura qed jgħidilhom toqgħodux tħarsu lejn il-qorti tal-imperatur. Lejn il-qawwiet ta' din id-dinja biex tifhmu kif iridu ngħixu flimkien. U ma joqgħodx jgħidilhom x'għandhom jagħmlu, jgħidilhom jien. Għax hekk hu bin il-bniedem. Ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi. Biex jagħti ħajtu għall-fidwa tal-kotra. Di xi ħaġa li aħna niftakruha wkoll fl-Ewkaristija kull darba li nikkonsagraw il-ħobs u l-inbit u jsiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Imxerret għalikom. Għaliex l-Ewkaristija li aħna niċċelebraw hija proprju l-ħajja ta' Ġesu li tagħti l-qawwa li aħna wkoll ngħixu bħalu. Sa fil-Knisja veru għandna l-Episkopat, hawnhekk imdawrin b'ħafna sfijiet bil-mitra fuq rashom. Għandna s-saċerdoti bħalmu l-Arċipriet Fader Joe. Ovvjament jiena isqof u l-isqof Joe, l-isqof Anton fid-Djoċesi ta' Għawdex. Imma il-Knisja hija il-koll kemm aħna. Il-lajċi b'mod speċjali. Għaliex u l-Papa jisħaq fuqha din tal-im tal-Konċilju Vatikan it-Tieni, la oħra kbira tal-isfijiet. 60 sena ilu iltaqgħu kważi 4,000 isqof fil-Vatikan. U tawna tal-im sabiħ fuq il-Knisja. L-iżjed ħaġa importanti hija l-magħmudija li aħna uliet il-missier aħwa ta' Ġesu Kristu, tal-iben ta' Alla, u ikkonfermati bis-siġil tal-Ispiritu Santu. Il-Papa u jixtieq li fid-djoċeżijiet kollha ikun hemm dal-proċess ta' smieħ ta' xulxin, ta' laqa bejnietna. Qed jipprova jkompli dan it-tagħlim ta' Ġesu, mhux kwistjoni ta' minu fuq u minu isfel. Aħna qed nimxu flimkien. Ir-raj irid ikun quddiem il-merħla biex jagħtiha direzzjoni, irid ikun fost il-merħla biex jisma' it-taħbit ta' qalba u jrid ikun wara l-merħla mhux biss biex jgħin il-min qed jotor ma jintilef ħadd, imma anke għaliex il-Papa jgħid kultant il-merħla ikollha ix-xamma tajba ta' fejn iridu mmorru. Għalhekk importanti li r-raj jisma' wkoll il-merħla, mhux biss jgħidilha issa jien u tidu tagħmlu li ngħid jien. Tkun isqof, tkun kappillan, nagħmluha ta' boloħ meta naħsbu hekk. Veru mbagħad meta jċekkċkuha inti tittaqtaħħa. U tieħu responsabilità u xi ċabċipa l-ewwel hemm, għax jekk ma jċabċpulekx, iċabċpu ilek.
U kif jgħidu bl-Ingliż, it comes with the territory. Jew inkella bit-Taljan jgħidu c'hai voluto a bicicletta, adesso pedali. Jgħidu t-Taljani. Rid tittieħu l-bicycle issib daqdef ħabib. U hekk ukoll l-isqof l-arċipriet mhux għax ikun irid. Waqas l-isqof ta' din hija sejħa. U inti missier ta' familja l-inkwiet li jiġi f'ħobbok għax tkun applikajt għalih. Ħadd ma jmur fuq l-internet jgħid ħan applika biex ikolli din marda. Tażel waħda. Hekk ukoll il-ħajja flimkien. Kemm hi ħaġa sabiħa li nisimgħu xulx, ovvjament biex tisma' irid ikun hemm xi ħadd min jitkellem u inti wkoll titgħallem tiskot xi ftit. Jien naħseb dan Ġesu qed jipprova jispjegawlna anke fil-Vanġelu li smajna llum. Ma jirrabjax mad-dixxipli tiegħu li min irid jilħaq, min irid ikun l-ewwel, jgħidilhom isma'. Min irid ikun l-ewwel, jitgħallem ikun għaddej ta' kulħadd. U taraw kemm ma jkunx hemm min japplika, meta tifhimha toqgħod lura, tinħeba, tipprova. Imma mbagħad meta l-mulej sejjaħlek, tifhem li sejjaħlek biex tkun għaddej. Biex timxi mal-poplu tiegħek, biex aħna nisemgħu xulxin. Is-sinodu tal-isfijiet ismu jgħid huwa laqa tal-isfijiet. Imma l-Papa jixtieq li biex nitħejjew għal din il-laqa ta' sentejn oħra, aħna nisemgħu il-poplu ta' Alla u nifhmu għax il-kelma sinodu tfisser li nimxu flimkien, mixja flimkien. Ħodos huwa triq bil-Grik u sinodos triq flimkien. Mixja flimkien. Irridu nisemgħu xulxin. Mhux kulħadd tar-rasu, kulħadd fin-niċċa tiegħu. Imma biex tisma' tittiskot. U rrid ikun hemm xi ħadd min jitkellem. Aħna kifet fil-bidu nedejna dal-proċess fl-2019 u għadu sejr minħabba l-Covid ċertu laqat li xtaqt nagħmel ma stajniex nagħmluha, ma minna diversi webinar jekk wieħed imur fuq il-website ta' dioċesi knisja.mt isib ukoll informazzjoni importanti ħafna fuq dan il-proċess li aħna bdejna issa kważi sentejn ilu, kont inawgurajtu jekk tiftakru fil-grotta tal-Apostlu missierna San Pawl ir-Rabat. Illum ġejt għand l-om, għax l-om li tiġbor il-familja tittejna nkomplu. Imma tirrealizzaw ukoll anke jekk tisemgħu dak li jgħid il-Papa li aħna għall-grazzja talla il-mulej ispirana mhux aħna li antiċipajna ħafna mill-affarijiet sbieħ li qed jgħidilna l-Papa u li jixtieq. Allura inħeġġiġkom fil-parroċċi il-qudiem nibatu iżjed sussidji forsi minħabba il-Covid ma stajniex nagħmlu assemblee parrokjali qed isiru affarijiet fuq il-pjattaformi diġitali, ma tajjeb li nkomplu nisimgħu l xulxin. Xi ħaġa li nixtieq ngħid u nispiċċa biha għax tgħidu kemm ġej bit-tul dan ħabba sinodu dal-għodu. Ejjew infittxu l-Ġesu Kristu l-aħwa. Kultant nibda minn innifsi ninħlew f'ħafna affarijiet li mhumiex Ġesu. Li qed ibeduna minn Ġesu. U fisem il-Knisja u nilabu bil-Knisja għanit xi ħaġa naqra qawwija. Nistaqsu kull ħaġa li ngħidu, li naħsbu, li nagħmlu. Ġesu fejn qiegħed hawn? Fejn qiegħed Ġesu? Għax jekk ma nħallux l-Ispiritu ta' Ġesu imexxina, m'aħniex qed nagħmlu x-xogħol ta' Ġesu imma x-xogħol tal-għadu tiegħu. U dan huwa l-ikbar dixxerniment, l-ikbar għarfien li rridu nitolbu mill-Ispiritu Qaddis. Il-Papa qal kelma qawwija, inutli mpaċċu, inutli ngħidu li nisemgħu nagħmlu ħafna laqat jekk ma jmexxix l-Ispiritu s-Santu, l-Ispiritu ta' Ġesu. U għalhekk
Dan is-santwarju għażiż tal-Madonna tal-Mellieħa jiena nitlob din il-grazzja kbira mhux biss għalina f'Malta, mhux biss pajjiżna Malta u Għawdex, imma wkoll għall-Knisja kollha nitolbu l-interċessjoni ta' Marija għall-Papa, għall-isfijiet, għad-djoċeżijiet kollha tad-dinja, għall-Knisja kollha biex dak li jrid minna l-mulej narfuh u nagħmluh.